Il-gvern ħabbar skema ġusta u ta' simplifikazzjoni għal-persuni li skoprew li parti żgħira mid-dar tagħhom kienet f'xi żmien mibnija fuq art tal-gvern. Waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Schembri għalli bekk qed titwettaq wiegħda elettorali oħra fl-ewwel ftit xhur ta' din il-leġislatura. Huwa spjega li sa issa f'dawn il-każijiet ġenwini kien ikun hemm bżonn li joħroġ tender biex il-parti tal-proprjetà in kwistjoni tinxtara mis-sit skont il-prezz tas-suq preżenti minkejja li l-proprjetà tkun inxtrat għexieren ta' snin qabel. Mu flok proċedura ta' tender prezz fiss għal dik il-proprjetà wara li ovvjament siru il-verifika kollha li hemm bżonn li turi dik verament hija parti minn dik il-proprjetà bħal jiena f'parti minn ġnien, parti minn kamra, parti minn parapet, li mbagħad tinħadem brata fissata 200 euro kull metru kwadru għal skop residenzjali u 400 euro għal kull metru kwadru għal skopijiet oħrajn. Min-naħa tiegħu il-kamp eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet, is-Sur Robert Vella, għalli din hija biss waħda min-numru ta' skemi ta' simplifikazzjoni li qed taħdem fuqhom l-Awtorità. Dawn l-iskemi se jkomplu jissimplifikaw u jagħmlu l-ħajja tan-nies aktar faċli sabiex ikunu jistgħu jużaw il-proprjetà tagħhom kif jixtiequ. Għamilna din l-iskema propju biex ħafna nies u ħafna familji li ma jistgħux jbiħħu l-proprjetà tagħhom jew anke jagħtu donazzjoni lit-tfal inkunu jistgħu nagħtfu t-titlu biftit flus. Intant ftit jinbiss qabel il-baġit ġiet sostnuta l-ħidma tal-gvern biex jara li l-ekonomija f'pajjiżna tibqa' mixja b'ritmu tajjeb, fosthom billi jinħol industriji ġodda bħal ma qiegħed isir fl-oqsma tal-e-sports, tal-video game development, tal-blockchain u tal-kripto fost teknoloġiji oħra.